Jismu Franz Cicluna, ir-raġel ta' 71 sena residenti ħad-Dingli illi tilef ħajtu wara li waqa' minn fuq sellum fi triq mistraħ is-Suffara f'ħad-Dingli. Il-każ seħħa l-ħabta tal-11 ta' filgħodu. Jidher li r-raġel kienet jagħmel xi xogħol fil-garaxx tiegħu stess meta l-xi raġuni waqa' minoli ta' madwar sular bil-konsegwenza li tilef ħajtu fil-post. Tim mediku mill-isptar Mater Dei wasal fil-post iżda sfortunatament l-isforzi tagħhom kienu kollha għal xejn. Dan għaliex l-anzjan kien laħaq miet. Fil-post inġabru numru ta' pulizija, kif ukoll membri tal-protezzjoni ċivili sabiex jittella il-katafru ta' Franz Cicluna mill-bokka li waqa' fiha, e kif skont informazzjoni li waslitilna jidher li din kienet operazzjoni delikata li ħadet il-ħin. Fil-post waslu wkoll bosta qraba li nġabru flimkien jistennew sabiex jaraw lil qarib tagħhom u jkunu tawen sal xulxin, waqt li membri oħra tal-familja li jgħixu hawnhekk kienu informati wkoll bit-telfa ta' dan il-membru tal-familja sabiex ikunu jistgħu jinżlu Malta malajr kemm jista' jkun. Net News huwa informat li l-vittma kien ser jalaq sninu fil-jiem li ġejjin. Il-Maġistrat tal-Assa Leonard Caruana kien informat bil-każ u ħatar inkjesta, fl-waqt li l-investigazzjonijiet tal-Pulizija għadhom għaddejjin.